Wara li ftit tal-ġimgħat wara l-elezzjoni, il-Gvern beda jwissi lill ministri li jdidu qaċtu mal-200 miljun euro mill-infiq. Sa issa ħadd mill-membri tal-Gvern ma qal minn fejn se jaqtaw l-infiq tagħhom. Inti minn ħatijak, fejn se tkun qed taqta' n-nefqa tiegħek? Aħna dejjem konna bilaqal fil-mod kif nimmaneġġjaw il-fondi, aħna minn. M'għandekx minn fejn taqta'? Le, anzi bil-magħlub qed ngħidlek aħna dejjem għadna attenti kif nimmaneġġjaw il-fondi tagħna. Fejn se tnaqqas? Jiena żgur mhux se nagħmel l-istess żbalji li għamiltu intom fil-gvern. Madankollu ftit tal-jimilu r-rettur tal-Università bat email lid-dekani biex jafżhom li se jkun hemm tnaqqis fil-baġġett ta' din l-istituzzjoni. Tnaqqis li l-istess rettur qal li se jkun qed iċekkel lill-Università milli topera kif mistenni. Net News tkellem ma' Carmel Borg, kap ta' dipartiment fiħdan il-Fakultà tal-Edukazzjoni fl-Università. L-ewwel ħsieb tiegħi huwa isma' f'din il-kriżi finanzjarja. U ix possibbli li, per eżempju, nżidu t-taxxi l-min akkumula il-ġid. Minflok sarek donnu l-edukazzjoni saret l-ewwel vittma propju ta' dan il-qtuħ. Borg fakkar kif l-edukazzjoni pas-saħħa hi kruċjali għal pajjiżna. L-edukazzjoni pas-saħħa huma bażiċi u ma nistgħux ovvjament nimxu l-qudiem mingħajr investiment sod tajjeb fl-edukazzjoni. Il-professur Borg semma kif it-tnaqqis fil-budget tal-Università inevitabilment se jwassal għal tnaqqis fil-budget allokata għar-riċerka u li università mingħajr riċerka ma hi xejn. Dan it-tnaqqis għal Borg se jkollu impatt fi dipartimenti differenti. Bħala kap ta' dipartiment jista' jagħti il-każ pereżempju li l-budget li fadallu l-aħħar tranche issa f'Settembru se jinqata' li drastikament u dak li kellna f'moħħna ippjanat tajjeb għal kumplament ta' din is-sena akademika sintendi jista' jagħti il-każ li konna naqtaw. Carmel Borg sostna wkoll li dan it-tqaċċit fil-fondi wasal mingħajr ma l-Università kienet preparata għalih. L-analogija li naħseb li stanġi f'dan il-każ huwa propju meta jinqata' d-dawl. Jista' jkun li jinqata' d-dawl f'daqqa u ovvjament dak li jkun id-dar jinħasad ma jkunx ippreparat, imma mbagħad għandek tuħ ta' dawl li huwa ippjanat u allura hemmhekk ikun hemm avviż. Jekk ikun hemm avviż intendi wieħed jista' jilħaq jippjana l-affarijiet qabel ma jinqata' d-dawl. U dak li ġara issa inqata' d-dawl f'daqqa u dik għandha implikazzjonijiet. Għas-sena d-dieħla il-Gvern naqqas il-budget tal-Università b'1.1 miljun euro.